Kundizzjoni fejn ċertu żoni fil-moħħ li jikkontrollaw funzjonijiet li wieħed għandu bżonn ta' kuljum jibdew imutu bil-mod. Id-dimensja, meqjusa mit-tobba bħala kundizzjoni komplikata ħafna. TVM News tkellem ma' espert tad-dimensja, il-professur Charles Sherry, li qal li peress li d-dimensja taffettwa lil kulħadd b'mod differenti huwa iktar diffiċli għat-tobba biex isibu trattament wieħed tajjeb għal kulħadd. Din qed tipprova din mediċina l-ewwel darba tbiddel il-proċess li bih tkun qed issir il-ħsar. Sfortunatament din mediċina ma hija assoċjata ma' numru ta' side effects ukoll, ma l-importanti li ngħidu huwa li da kien progress sinifikanti ħafna meta tqis li f'daw l-aħħar 20-30 sena konna qed imbagħtu ħafna biex naraw żvilupp fejn jidħol trattament mediku. Fid-dawl ta' konferenza li sessir fil-jiem li ġejjin mill-Malta Dementia Society, il-professur Sherry spjega ż-żewġ għanijiet tagħha biex tiċċelebra l-20 sena mit-twaqqif tal-Malta Dementia Society u biex ikompli jiżdied l-għarfien fuq il-kondizzjoni iżda minn dimensjoni internazzjonali. Spjega kif għal kull persuna bid-dimensja hemm 4 li qed imissu magħha mill-viċin. Qal li preżentament f'Malta hawn 7,800 ruħ bil-kondizzjoni tad-dimensja. Dan in-numru ħajjiżdied fil-futur. Naturalment, is-soċjetà Maltija soċjetà li qed tgħix aktar, l-ikbar riskju huwa l-età, aktar ma tikber iktar ir-riskju li jkollok dimensja ħajjikber miegħek, u allura x'qed nixu iktar, in-numru ħajjiżdiedu fil-futur, u minn daw 7,800 li għandna bħalissa naħsbu li jaqbżu l-14,000 sas-sena 2050. Il-professur Sherry tem jgħid li fl-opinjoni tiegħu l-għarfien dwar il-kondizzjoni tieb u għalkemm għad hemm diversi fatturi li qed jaffettwaw il-mediċina b'mod ħażin bħal side effects huwa pedament sod li jista' jkompli jittejjeb fil-futur.